Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, Fjord de Vita, Kassar Air Condition Systems, Sphinx, Good Earth, Cesca Boutique Hotel, OK Home, Sunlab, OnlineIntimates.com, Bimania Party and Fancy Dress Supplies, Customize Nation. Hello, kulħadd. Alright, tal-darba oħra ġanna ġejna hawnhekk fuq nixfu l-karti vera kuntenta għax għandi. Għaw differenza l-mobil. Nieħu gost taw analis. Għax jiena analis tajjeb mhix hekk ċe. Ebbi tinsab indisposta. Ux vera, indisposta. Ma ġara xejn. Hello. Lum għandna guests magħna naħseb kulħadd jaf min huma dan is-sinjuri sewwa. Mela. Għandna lil-Livan Gaffiero u lil-Su Rossi. Hello Su, kollu sew. Għandna lil-Marvin u lil-Karl. Memżon najdu minn fejn u minn huma, vera naħseb tal-istadin. Mela, għandna kif qassamnilhom il-karti spjegajnhom ftit fuq x'inhi għall-logħba li ma għadnilkomx. Hija daw it-taw. Dawn huma cards, dawn suwed. Dawn il-cards qegħdin hawnhekk, illi jekk xi ħadd ma jkunx jirrispondi mistoqsija għal xi raġuni oħra, jew Wisqot, jew diffiċli, jew. Xtejt jew xi ħaġa. Inti tista' tagħżel u mbagħad tistgħu tagħżlu li tieħdu karta sewda, però din ikun fiha tista' jkun fiha xi ħaġa pożittiva jew pożittiva se tkun negattiva. Tista' tgħinkom jew tista' Riskju assolut. Riskju, guys, riskju. Allura, guys, kif qed tħossukom din l-isfida li ħanamlulkom? Sissa relax, tajjena. Kif nibdew il-problema? Sissa relax, nifhem. Fidejk ma' nofs. Sigla. Cheers, signori. Ma mux sajna, jeb ma għol imma. Eżatt. Għanajdu l-verita kolla u l-verita bis. Relativament dejjem. Cheers. U nibdew programmi ta' nikxfu l-karti. Yes, mela, minn ħajkun il-ruħ qalbi jena li tibda l-ewel mistoqsija. Għaraw daħt bissi. Kulħat jisu. Tibda jena. Tela, yes, let's go. Mela, il-karta u saqsi xaħat. Edjutak. Tikiddaħ me t-rob li xej. Ajma hej. Mela, Marvik, tqarraq f'eżami jekk ma jinqabdux, għad tamiltek? Illa, bdejna. Għal-prova niftakar. Jien Iva Marvik. Fl-eżamijiet. Iva Marvik. Ġili kien tamil notes, per eżempju, ma tankun nistudja namil notes. sħiħa. Undaħħal note fil-boot. Ma biex tipprepara dik il-note. Iddaħħal il-nota fil-boot. Waqt l-eżami, ġili, per eżempju, kien namil note zaħira, kelli eżomi, ndaħħal note zaħira u ndaħħala fil-boot, dok iż-żmien aħna ma kellniex gadgets. Imma biex tagħmel dik il-note, xorta trid tkun preparat istudjajt fil-verità. Imma mbagħad kont ġifieri tipprova tħares. Iktar għal-security ta' moħħok, ma nasib hekk niftakar nagħmel. U mbagħad ovvjament fil-eżami tal-liċenzja. Tajdix terġa' mara xaħdu lek il-liċenzja, jek Saret inkun Najdinna, Mar. Ejja, tu katalog sorry short, mur tal-eżami tal-liċenzja u kien hemm don, il-pulizija kien famuż li tmur tort, per eżempju, jek tmur tort fil-11, per eżempju, dak iż-żmien aħna ngħidu fit-tieni siklu qabel Kristu. Fejn ħamil tal-liċenzja? Awdi. Għawdex. U kien malli wasalt għalli li intilek is-suq għalli li narok is-suq. Għalli mow. Jafek. Tajjel il-liċenzja. Mela b'esperienza tlajtlu. U dabli kien ilu jarun insuq l-ewwel hemm. Well done. Għana bda konna żgħar, jekk tikser idejk, l-iskola kienet konsidrata vantaġġ u ġejn l-eżami. Bil-ġib, suħat jikteb. L-iskola kollha ħadd jiffirmalek, ħalli mbagħad nitaħ bin-not fil-firem. Sirt idejk għal tappost qabel. Le, mhux sirt idejk tappost ġiet di darba ġrat li ksirt ir-rist u x'ismu. Biex ma taqqas biss rajthom għax tant kont tistija, tant dob niktibhom bil-reqqa u nħabihom illi ma tallimthom. Għax tant dob. Ma kellek bżonn. Ma kellek bżonn. Imma x'taħsbu fuq din li jekk innaf eżempju xi ħadd xi studenti jinqabdu
jaqbad b'xi notes jew qed jikkopja jew qed jiċċita x'taħsbu fuq. Illum ma kemm għandhom gadgets li llum tista' tuża calculator jiena fi żmien meta konna nagħmlu l-eżamijiet ma kienx hemm daw il-calculators nistgħu naħseb calculator huwa aċċettat naħseb tista'. Imma l-informazzjoni u kif tirċivija bħala illum Inbidlet ftit. titgħallem int bħala għallim ma tista' qatt tof biżejjed għax it-tfal illum ġol klassi jufu iktar minnek. Jiġifieri il-kunċett ta' kif nirċievu l-informazzjoni inti naħseb trid tgħallem lit-tfal kif jużaw l-informazzjoni. Anka affarijiet bħal AI u hekk. U ChatGPT Jien fatt li tkun taf kif tużhom huwa xi ħaġa tajba, anzi mhux hekk tuża huwa ħażin Jien naħseb importantissima jekk it-tfal ma jitgħallmux kif tippreparhom jużaw. għad-dinja li qegħdin fiha bħalissa. Mhux ħajlaħqu żgur m'għandekx ċans. Jiena qed niskopri ChatGPT bħalissa. Okay, all right. U Jiena nħobbu ChatGPT ChatGPT. għandek Ma tistax l-ikbar ħabejb. Eżatt. Fitness instructor, ta' boy. kollox għandek. Killix. Kollox. U tont għandu informazzjoni u inti l-informazzjoni taħ qed jibni fuqok. Dejjem. Ra u jofuk. Saħansi, għandek psychology, sekk inti kellek id-dwejja, tgħidlu illum għandi d-dwejja x'ħan għamel. U ġifieri il-futur huwa ċitantu imma hu talbużaw kill. ChatGPT AI, ġifieri the next big thing. Għala taħseb li tal-biża speċi. Għax nibża meta inħares lejn dak killu li nofu jiġej irrelevanti. U meta għandek tfal, b'dik l-informazzjoni killa, dan tista' tifilli ma mor skola ġo klassiqat, imexxilik business enterprise, għax killix, ma ew ma jafxejn, ġamuħu ma jafxejn, għandu din reliability. Ma jħaddimx moħħu. Jien naħseb li iktar ħaġa tbeżżani fuq AI, believe it or not, jiena li AI qed tneħħi lit-tfal il-kapaċità biex jagħmlu ċerta proċessi u paċenzja. Per eżempju, aħna kint fi żmienna kint tagħmel assignment titmur il-library. La tfittex Hemm ċerta disċiplina li tidħol fik la ma trid. Illum tfittex Google Illum kollox. bum pa, ara il-paċenzja titlaq dak il-proċessi. Issa naraw xiġġax fis-sessin u mbagħad taġevolana proċess li qabel kont tagħmlu ferba sigħat tagħmlu. Illum għandek teżi fuq any subject. Kemm trid issejb. Ġifieri jiena għadni fil-bidu ġifieri jiena proprjament minn l-aħħar xar li qiegħed niskopri dilha jiena nieħu gost nitgħallem u qed ngħid din hija dinja li irrid niskopri. Ġifieri eċitant ħafna. Jekk tkun taf isek kif għandek tużom dal-affarijiet naħseb jista' jkun isu l-akbar assistent tiegħek. 100%. Isma' nixtieq nieħu moment biex nirringrazzja ħafna l-Ħansa Il-Ħansa tal-inbid vera tajjeb. Yes. U tajjeb li ngħidu li għandhom madwar 1,800 labels differenti ta' nbid. Vera għamilt li pjaċir kbir illum. Thank you ħafna għax come on. Għaxid ngħidlu. Dik biċċa informazzjoni li vera m'għandix bżonn analiżi. Għax jien meta mmur il-ħansa biżżejjed jien naħobb ħafna l-whisky u nġemma l-whisky meta mmur hemm ġifieri letteralment. Nieqaf hemm. Libberija. Libberija whisky. Mela fejn konna wasalna analiż. Bil-kien missu. Issa naħseb Sinjur naħseb hu. Yes, eżatt. Tistaqsi mistoqsija li min trid. Ħansaqsi s-su. X'inhi l-aktar ħaġa redikola li qatt Google jgħid? Jew użajt Nice question. Tajba din, oriġinali. Iva, nice question. Ifimni ġarmet meta nidħol fil-Google xi ħaġa li kolli bżonn dak il-ħin l-iktar fuq ix-xogħol. Imma ma ngħidilx redikola. Ġifieri ma nimmaġinanix li tħad fuq il-Google. L-iktar ħaġa stramba hija, stramba wara taħseb il-lami. Jew li forsi wara qed l-ħu din qatt insaqsija jew. Laqas niftakar li kelli xaġek li Google jgħid xi ħaġa li mhux ġabet meta nidħol Google xaġa fuq ix-xogħol. Fuq health nidħol ħafna fuq Google biex infittex pereżempju l-aħjar ikel biex tu low pressure pereżempju. Veri inti health conscious ħafna? Jiena konxja ħafna. Jien kollu Google jien biex nara l-avukat għal xi tajjeb pereżempju nidħol hekk. Dejjem infittex u mur nixti daw l-affarijiet jiena ħeda xejn. U bħala eating regime x'għandek inti?
Salit biss tidħol iż-dar. Salit biss, Li daqshekk ħafna u darba. Demek nafas. U sassatej. Demek Ġifieri kull-jum imbagħad ħadd. Dan ilu nafek jafni. 20 sen, iktar minn Iktar. Kelli naħseb xi 17. Kif iqajtu, inti naħseb kont fil-modeling? Kont borra l-kors ta' suq. Anyway, jiena ħedaq xej konxja. Health conscious. Imma I never say I'm on a diet, jiena health conscious. You take care of yourself, you take care what you eat. Eżatti. Yes. U nipprova ngħaddi l-ħaddieħor ukoll. Nice. U mhux effert għalik. U l-lifestyle. U kemm ilek? Dak bdejt 18 sena 40 years ili jak school. Ġivi pregnant u minix, dejjem l-istess weight, l-istess wejjeċ li niftakar vejjeċ li għalli għafillu li l-lum diġa 20 years, kien hitli għadni sissa nil-bisom. U darba morna tiċ u mattilħat il-bisom u l-ibsaġ għada morna. Sajf liħor, ta' Sajf liħor. Jina u koll U l-bista ġifiri nasibanda 20 years dik il-bista. U ħat manduna ġifiri it was something still imfeshing u mustan il-bis ovvjament. Mux hekk, ovvjament. Ma ekku daklax għatijaj li ndaqlax li bsek antika u najtaħt ħalt fiex. Bat, namlu għal-komedi għana. U spiċċattiċ, u għedin il-furjana fej sardattiċ, u di libset libsa kolla lazzijiet. Kolla korset, lazzijiet. U jien, fostjata fil-ħodu, għart lissa għedin fil-parking, għart lissa kif għallit nezzaħom li. U jien nezzaħ għall-lazzijiet. Xini mur id-dar, maċi fil-biqet. U jibaw. Ħanorqod bil-korset. Għadni lajdi li lew xaħat juhdilna xie ritratti bħalissa. Nitqu, Għax jina Ivan huwa il-gestija kull meta jkolli event. You go way back. Għax għu ila 35 years. Jini li 40 sena f'dax. 40 sena. Inti naqwa għajja. 30 sena. Eżatti, għallu meta jkolli xie okkazjoni fil-axija, jina veġa ma tanċi joħroġ fil-axija. Speċi għamil bizzejiet l-jieli bil-lejl. Għallu għajt li u lej għajt li mura, għalli li ħallini għaw, u għallu nħu l-Ivan, u mivan komda ħafna, ħafna tana tal-familja, għallu muru, fedem ħadda pjaċir. Cool, tajjeb. Mela, su. Mela, mistoqsirin mis. Inti x'taħseb? Le, tajjeb. Mela, Karl. Għajd l-qalbi. Disgur ta' għalikti. Xinu l-aħjar kompliment, mux mistenni laqat tirċevejt. Mux mistenni. Laqat tirċevejt, kompliment li xaħat ta' millek imma mistennejt, xu. Kemm inti ħellu minn jaf kemm jgħidulek, ġidak mux ħaġa li ma tistennijiex. Sa' kem taħsibba għantik naqa ċans taħseb. Għax mistoqsija naqa triki. Nishtiq nirringrazzi ħafna l-Fjordi Vita tal-ġobon kollu tajjeb u tal-prodotti sbiħaw. Nishtiq nsemmi speċjalment il-Baroness illi ta' min jgħid li low fat, high protein u lactose free. Qed tisma' su. Interessant. Ħaniħu waħda nfattiera. Xorta ma tfoqqanix. Madna xej, għani ma xej. Jina naqam, jina nikel. Għaddew s-satej, l-esta, għabel ma għajtaw, imlejta. Naħseb kompliment li qed bħalissa qed nirċievi huwa kemm inti umli. Naħseb in-nies wara li rawna 3 xhur hemm ġew ishom saru aktar jafuna. So, naħseb u l-ħu pjaċi ħafna bih. ħafna sabiħu. Ħossok, għax għamin. ħaġa sabiħa. Int minn intu inti xint. Bissema l-isfel, nemmen li kolla ħna l-istess. Jinek nemmen u nibqa najda sa' kemm immut. Ma qatt qalu lek xi ħaġa. Jina fil-vera jew ma stennejtix jew kienet tgħid daradaw biex ħarġu jew xi ħaġa li qatt ma kienet tgħaddilek moħħok. Jina fin-nista fil-kultant. Tagħmel kompliment. Mhux kompliment. Li stennejt ma stennejtux. Bħal xi. Meta konna ġoddar u qalu li antipatku. Dik ħatta bi kbira jien, u l-marti kontatlu waħda meta fejt li ħatta bi kbira mġew. Forsi nies ma kinux jafuni ħasbu li antipatku. Għadu dak il-ħin. Imma jekk issir taf naħseb minix. Ma naħseb, I mean. Ma jien narab isu dakinhar kien hemm isu game at play, inxurx ta' nufqani. Ġoddar. Li sikultant iċ-ċirkostanzi ikunu straordinarji li ovvjament dak li jgħidulek, dak li tosmaw, dak li timmaġina ikun isu fuq accentuated, isu qiegħed taħt mikroskop u taruħ big bang. U xi ħaġa oħra li nirċievi minn nies ma tkunx ikunu jafuni, l-ewwel impression kemm hu kiesaħ
Jammu. Tifhem nies. għax ġuvni sabeħ, ġuvni Ma naħsibx li- jitkellem għandu dil-preżenza. Min ma jkunx jaf. that's good. Dik hija opinjoni tan-nies. Mhux kulħadd ħajajdlek Le, hekk. le. Ikun hemm min ma jafekx, jgħidlek għava kemm bniedem Fasti, bustus, kien hemm nis jafak. kif tħalt Jiġifieri- il-programm, għalu, imma ħejda, ħana raw ġej. U n-nis għallu li wara, għallu ħana xsibni kif ta' fil-bidu. Vera, vera, Per eżempju, Vera, vera. Għasat ma najta, tajta kemmu minn tagħna, Vera, ġifieri eżatt. dik hija xi ħaġa nis kif dak il-ħin. U ċirkultant l-image li nibnu fuq barra u dak li niportrejaw anki l-attitudni Mhux tagħna hekk, fuq eżatt, barra. ekku, ekku, Tkun ekku. b'talli fiċ-ċirkostanzi, ma mbagħad meta jaqgħu dawk il-barrieri, fil-verità kulħadd hemm l-umanità tal-persuna. Ejja, yes. Pala umani killa għandna killa l-istess punt li qed jagħmel U sardi. anka kif semmejt inti, il-fatt li daw 3 xhur grupp ta' nis qegħdin jgħixu flimkien ħin kollu bil-kamera. Mhux hekk. It's not a norm. Jina sab ħafna Mhux pressure. faċli. U Xejn. trid issejf ħafna pressure. u trid issib raġuni Trid trid tissib raġuni ftakru kull ġimgħa trid tinnomina xi ħadd, trid tissib raġuni f'moħħok għal xiex. U tibda tfittex bil-fors. xara Mela, fl-aġenda. mela. Dokju, ġifiri, dik il-fat li trid tinnomina l xi ħadd. Bil-fors. Diġà diffiċli tgħix fil-familja, diffiċli tgħix ma' xulxejn, imma li trid issib xi ħaġa u taf għandek il-pressure biex issib xi ħaġa, għandek ċans iktar li taqaf cycles tura negattiv milli il-positiv. Għax trid tikkonvinċi li kien nifsik. How did you handle that? Kif handle jgħatu l-pressure li dejjem tiġu skrutanizzati, dom letteran dejjem bil-kamera fuqkom il-ħin kollu. Naħseb it's big pressure din. Fil-bidu l-ewwel jumej, nkunu tara fejn qegħdin qed ta' kameras. Mbagħad tidrom. Tinsihom. Sebbota qastif Tinsihom. Iktar il-mike kien jajjinin. Jitilbes. Għax il-mike dejjem fuq, kien tkun. Right. Ara, li ma kienniex aware minna żgur ew l-ammont ta' nies li kienu qed jarawna fuq mhux biss. Aħna kien nafu li kemm recap show fil-għaxija bl-aħjar biċċiet tal-ġurnata. U jien ġo moħħoj dejk kienet ix-show, it-24 hours li inti qed tgħid u ġielin badna ndiskutu affarijiet, jiġifieri li huma l-iktar mod naturali kif nikun. Imma jien ħanitkellem għalih ma nafx l-ħarn kif ħassew, imma you underestimate kemm qed tagħmel impatt u effett b'sempliċiment attitudni li nqom u mur il-ġim, per eżempju. Li nqom u mur il-ġim. Kieku taf kemm nies qalu li ara vera kienna nqumu miegħek u niddeċidu li nagħmlu xi ħaġa Il-lista. għax narawkom attivi. Mhux forsi nistgħu nistaqsu lil dawn għax aħna minn da minn barra xrajtu intom. Għaliex taħseb li kienet għaliex taħseb li Per eżempju, relataw. ma tantx insegwi televiżjoni, imma Big Brother konna narawh. U bdejt naraħ mill-ewwel ġurnata sal-aħħar ġurnata. Per eżempju, anki bħala dar, jiena ngħixu jien u t-tifla. Il-kbira Tiziana fil-għaxija spiċċa tibki tipo tajdli deċ xidweq spiċċa. Għax Sir dradu appuntament. 24 hours ħalli television mixaw tal-kamra tagħha. Istra. Ġifieri, u tiskanta, ġifieri tuħodha bis-serjetà u titkellem u persepju ġil konna nkunu mistednin xi ħadd u jgħidu fuq dak, jgħidu fuq liħor u jitri taqbes għal dak, taqbes għal liħor. Għax tgħidilhom imma dik hija xi ħaġa tat-television. Imsikan dawk bil-kamra fuq kollu fuqhom. Qed tifhem ġifieri mhux sew kienu jaqbdu n-nies u jgħajru fuq Facebook, darba minnhom kelli nitkellem jien għaliex tant rajt tajjir fuq il-Facebook, għattilhom da trid tiftakar pereżempju Karl jew Marvin min jaf xi ħossu jaraw dan il-kliem. Għodu attendi kif titkellmu. Kollox bdew isibu n-nies tgħidu l-verità. Facebook, apparti Big Brother, Facebook in general, out of control. Jiena naħseb li guys. dan kien esperiment fejn Atturi ramera x'is-soċjetà u s-soċjetà Maltija fejn is-soċjetà Maltija fejn u kien esperiment, das kemm kien esperiment li aħna ħadna sempeħ, però tefalenti fuq is-soċjetà Maltija. Fuq is-soċjetà Maltija li saret isa l-lenti mill-esperjenza tiegħi li jew bil-fors biex tħobb il xi ħadd trid qisek tobot il-oħrajn. Eżatt, hemm din il-ħafna. U kienet iktar kbira naħseb barra milli ġewwa. Aħna ġewwa kulħadd kellu l-issues, kulħadd kellu imma naħseb barra kienet Iktar. aħna skoprejna wara. Imma barra kien hemm
iktar din Ansjetà it-tip jisek, ta' uneasiness milli kellna aħna ġewwa. Għonna ħafni zjem ġew. Within limits. Ma tkunx taf xed jgħidu fuq hekk. Eżatt. U barra kulħadd jibgħat li xurxin. Eżatt. U mossa jew kumment żejr jista' jew in-nies jagħmlu ikabru ħafna jew ma jgħidu xejn u inti taħseb li l-affarijiet li forsi se qedhom b'tali mod ħajġu interpretati ħażin. Interessanti ħafna. Le, it's l-esperiment imma. Eżatt, it's a social experiment. It's a social experiment. ħafna opinjoni. Nħallu l-mistoqsija sinjur. Yes. Aj, ma jilwin. Baj, di fuqa. Mela, sorpriza. Sorpriza! Le. Mela, dawn huma dan is-sound di mistoqsija nsaqsu aħna l-anyone hawn ġew. Annaliż ħatibda. Nibda jien? U mela Annaliż ejja, come on. Okay, mela. Go for it. Jien nixtieq insaqsi lilek su. Kif? L-ewwel semmejt li għandek hemm 25 qattus. Iva. Kif tlaħħaq mal-karriera, rabbejt it-tfal, għandek żewġ it-tfal u xejn Valentina, ovvjament nafuha, u l-business, kif Raġel, kelb. Kif, x'tagħmel? Kelb ukoll. Kelb ukoll xi Jak Martini. Martini, għandu 14 years. So well done. Mela l-ewwel il-kelb. X'imbridu l-kelb? Pekenis. Nice. Hello, saj. Jigtem kitim. Jigtem wis. Anyway, jina il-ġurnata tiegħi qed tibda fl-erba'. Fl-erba' ta' filgħodu. Mit-tnejn sal-ħadd dejjem fl-erba' tibda Le, ukollek. nitma' l-qtates l-ewwel kollha. U kif titmaħħom kollha? Għandi drive-in u kollha din hemmhekk għandhom il-kmamar tagħhom, kulħadd bil-kamma bis-sodda tiegħu. Regiment. Jorqod tlieta f'kull howl, taf kif huma qtates. Jien għandi 4 qtates. Wieħed jikol vera bil-mod. L-oħrajn jibilaw li kell. Allura jkollna nifirduhom għax jekk dan kif il-estu tagħhom moru frum jaħtfu lil tal-jum. Daw kollha kienu strejs, ġifieri. U ġbartom għandi ngħidu hekk, ġifieri dawn mal-ġurnata jmhom passiġġata mbagħad jerġgħu jiġu bil-ħin, fl-erba' jiklu u fl-erba' ta' nofsinhar jerġgħu jiklu. U jekk ma nkunx hemm min id-dar xi ma nitfax qabel it-tminja jew raġel jew għandi neighbor titmagħhom li, ġifieri dawn kun ma settled so daqqu li għandhom dejjem li kellemmek u settled. U mbagħad ovvjament inqum filgħodu nkun ġa l-estate jiena Sunday għall-ġurnata tiegħi. Lesti l-ħwejjeġ tal-ġimgħa kollha. I have to organize myself, jiġifieri niftaħ id-diary, ngħidilhom għandi television, għad għandi hekk, għad għandi radio, pereżempju, u norganizza meetings kollox. Ħwejjeġ tal-ġurnata, ġiena il-karozza x'inha noqgħod l-armier, melliħa. L-armir Allora jiena pest ninżella wisfel impossibbli nitla' nitla' darbtej u nżilt, imma t-traffic li hawn impossibbli. Allura nieħu il-ħwejjeġ u jew naqfant Valentina, jew naqfant it-tifel, jew naqfant ħabiba tiegħi u nbiddel fejn inkun, whatever. Mhux anke fil-karozza ġieli nbiddel, dejjem bil-makeup, lesta fil-karozza. I have to organize myself all the way through. U dik l-imtar ħaġa importanti biex laħaq ma kollox qiegħed organizza lilek innifsek. Ikel mhux problema l-inqas ħaġa li kell jiena, evanġeli kol għalih, in-Nikol tiegħi, ġifieri l-inqas ħaġa. Però Sunday hija l-ġurnata li hija tiegħi. Li tippjana. Li I don't care what time it is, ġifieri ma noqgħodx ngħid. That's your day, that's your day. U dak qisu llum u qabel meta kellek it-tfal żgħar. Kif jafu daw it-tnejn, it-tfal dejjem jiġu miegħi żgħar. Ġili vakkuntajt xi ħaġa dejjem tibqa' ġo mokki li nsej darba t-tifla wara ġo car park. Din xi ħaġa markata ġo fija jiena. Kont ta' ġo car park u kont veru maġla, kelli t-tifel għadu fil-Mexico, t-tifla dak hemm timxi bil-basktijiet tagħhom kont da meeting għal avukat. U dak iż-żmien kien hemm dil-car park ġo Pjazza San George, illum m'għadix car park di, u kien hemm il-parker u panikajt kelli żara l-parker. U għalli għabbejt kollox bil-bastijiet, kollox Valentina ħallejt wara. Tal-biżaje. U għaddejt insul parker għalli. Għabadni. Żgur inti taħseb li. Żgur, għalli għandek it-tifl
U di dejjem ngħid, li kieku reversjajt fl mort il-qudiem. Qed ngħidlek di tibqa' xi ħaġa jien li di. Dejjem hawn jien. Hawn li qatt ma ħbixt minna u Valentina tajjarni fuq. Imma mhix faċli tlaħħaq ma'. Affarijiet kollha vera. Impossibbli ma dejjem għamilta. Mhux U ġuri jiena nagħlem kont u dak iż-żmien ġivi tfal dejjem jew pinġu jew għandhom xi toj magħhom. Dak min jaf kemm dom sar. Ma kienet ċarġa sabaħ ukoll li speċi tfal isom dejjem baqgħu mija jettifim. Dik vera. Tiflatija rabbejta fuq is-set ġifieri. Eżatt, u meta jkollhom. Tiflatija dejjem miegħi fuq is-set dejjem l-uffiċċju. U dak iż-żmien laqas kellna child cares, tista' tħallihom hemm ġurnata, titkellmu 30 years ago, 25 years ago. Inti u tiegħi kienu f'xulxin sena differenza. Kienet iktar diffiċli u aħna il-ħin tagħna mhux spiċċajt fil-5, jiena fil-5 nibda ġieli għax nibda nagħlem. Aħna fil-5 nibdew x'aħna l-atturi kollha jispiċċaw ix-xogħol, jiġu nibdew Imma xi ġa sabiħa li kollok dik il-faċili speċi li tkun possibbli li inti trabbi tfal waqt tagħmilha X'aħna jkollna wkoll anke ħinijiet ta' tard fil-għaxija, jkollna events u launches l-emmulaw, tittabam batjati place jat-tfal u hekk jiġifieri. Issa kibru sa. Issa kissa tajjeb ta' edda tajjeb, issa Mela, il-Sinjuri mistu. Inti misser, Mela, ħansaqsu din, x'inhija l-aktar ħaġa ħansaqsu għal-su. Elili. Għandi kurzità. Mela, x'inhi l-aktar ħaġa spontanja li għamilt f'relazzjoni? Tajba, proset, well done. So, ħantik naqċan staħseb, tajjeb? Ħantik naqċan staħseb. Unamlu ringrazzjaw. Yes, il-ringrazzjamenti. L-għonet nishtiq nirringrazzja ħafna l-Teris minn Silver Scissors, il-gżira tal-li tammili xari u t-tim kollu taħħa ta' kem jihdu paċenzja u kol bija. Nirringrazzjaw il-Customize Nation. Yes, tal-karti. Għall-istampar tal-karti, proset għawnek Carlos Fejqoti modella l-naftit. ġilu ma ħafna. U tal-li għannuna ħafna. Kolla modelli, allora tamel. Eżatt, tamel effertejja. Tal-li għannuna. Kif tajba zennek, jgħodi. Ejja, Carlos, ejja, fidejk, tlanu. Nirringrazzjaw il-Sunta u l-Marcel, grazzi ħafna. Yes, nirringrazzjaw l-OK Home. Yes, tal-Amara. Għall-Amara. Armajtom jien armajt jien. Nirringrazzjaw il-Hansa għall-imbit. Nirringrazzjaw il-Charlo ta' Hansa. Il-Bimejnja. Illi kollom kostumi tal-parties, tal-karnival, għandhom selection enormi, guys. Plasti anka kienu jgħinu qabel bil-kostumi. Kien jaf kem tawna kostumi fil-passat. Nirringrazzjaw il-Kassar Air Condition Systems, għanna li jisien fuq, grazzi Miguel. Il-Gudert, nirringrazzjaw ħafna l-Jonathan. Fjord Vita tal-Platters, grazzi ħafna Jessica u Nicole. L-Online Intimates. Yes, tal-prodotti tagħna u dak il-prodotti li ħankun qed nagħtu fl-aħħar tal-programm. Xi rigali vera interessanti għalik sa taraw. Nirringrazzjaw ħafna lil Leiden. Eħew ngħidulhom ukoll li meta jkunu qed jixtru online, meta tixtru online tistgħu tużaw il-code TAKE2 TAKETWO. Inti brava. Meta tkun qed tixtri online u jkollok 10% Nirringrazzjaw il-Sphinx, il-Sunlab għandhom sunglasses, jewelry, watches, il-D Hair and Beauty Salon, grazzi ħafna li Silvio u Dorian għal xarta Abigail. Nħedġukom tistaw tixtru card game u nfakru għom ukoll biex jifollow jgħana fuq Facebook, Instagram u TikTok u jgħamlu subscribe fuq il-YouTube channel. Thank you ħafna, guys. Thank you komplu segwuna. Neħdu gost ħafna. Induru għalsu. Go for it! ċaġa spontanja preslina għaddejja motur. Xikultant tamlu vaġen l-isma, najdu tlaqnsalija per eżempju, jgħidin fil-serjetà. Imma jien nkun pjanajta, ma ħaddieħor tkun spontanja. Għal dik tkun xi ħaġa li jiena every now and then nagħmluha ta' spiss ġifieri. Immek taqbad nagħmel hekk, bum, tlaqna. Ija. Ngħid għandna xi quality time fl-istess ħin, ikun hemm bżonn dejjem. U tajt anke relazzjoni, speċi ta' you enhance it a bit. Sabiħa sqalli, jien ħobbu ħafna sqalli. Dal-aħħar Ċipru Ċipru tisbaħ, jiena ħossa vera tisbaħ il-Malta. Iva, ħafna. Anka huma bħala nies isom aħna. Naqbel miegħek. Mediterrani jgħidu ħafna u hekk imma. Mbagħad taqbad karozza is-suq fil-munta fl-Alpi. Sabiħ ħafna. Dawk il-buggies. Dawk il-buggies. Għandhom buggies, off-road bil-buggies.
Għax da għandhom Mart kien. Nixtieq immur xi darba, asma, vera. Manka sqallija toġobna ħafna, mbagħad li kell sqallija li kelta. Anka biċċa ħanud żgħir. Dawk l-aħjar. Dawk l-aħjar. U vera. Il-bażi jagħmluha vera tajjeb. U relativament għalina sar, meta tqabbel prezz, isu huma baqgħu ċertu postijiet. iktar value for money, ċertu postijiet. Iktar value for money. Għalija, Speċjalment ma li toħroġ mis-cities. Meta mmur l-Italja jew sqalija li kell. Dawk l-agrobusiness. Eżatt, l-agroturizmu hekk. Kunċett fejn taqbad ikel bnin And jipproduċu Facebook. huma. Ejja, sabiħa sa nħobba ħafna. Jien m'għandix relazzjoni, allura l-affarijiet puntwali nagħmlu li nnifsi. X'tagħmel Inkun riqed fil-għaxija nidħol fis-sodda qed nilgħab bil-mobile u naqbad nidħol fuq ditta tas-safar u ngħid ta' fuq ħansifer. Il-lista. Ilha, xi ġifieri tajjeb. U nibgħat Bla pjan. naqbad u naqta' ticket u nagħmel dejjem komedji, ġifieri. Aħjar tgħidulhom fiċra għalek. Eżatt, proset, su. Issa tajdinna, mhux tajdna. Waħda ħelwa di. Eżatt, qed nixfu Waħda l-karta. narifan. Għamiltek, kont għaddej naqra żminibes u għati ħansifer u dak il-ħin tibt fuq il-Facebook fejn aħjar immur. Ruma jew Londra. U nisbejdu li mur Ruma taf kif Ruma fuq il-Facebook. U bat kemm min jgħid l-Ingilterra, insomma, għallu li l-Ingilterra ġieli mort. U tajt biex immur Ruma. U t-ticket kien vera b'xej, xi 35 euros. U l-lukanda, bdejt għattissar tinfittex lukanda, ġda mill-lum għal-għada. U nfittex lukanda, nikteb hotel in Rome. U sibt waħda 5 nights, 55 euros. Xej, għamli bomba, għad vera tajba, għad jgħat mux għad fil-lukanda, Mux qed nġri barra. ta' miġġura ta' barra. Għax ħelwa wis. U fil-ħodu sifirt, insomma, għart li minn bis-serta, battila message, ma għallum ħansifar, in bis-serjeta, teleħe, għat-tfal u koll, insomma, għatom ħansifar issa ikta malaj, ma nuħu xej miħaj basket, Jattela la wahda biex Ajje. umbat nkun sta nixtri minn barra, ma għodx Very smart, istra. Tajba, basket wara nixtri. Insomma, umbat nilbes per eżempju anki nilbes lar jeans, lar zarbun biex narmiħ. Il-lista ma ġibux lura. Ġibux, jikun għat. That's a very... Tajba. U ma Ruma, insomma, u ma nafx nitkellem bit-Taljan jen xej. Insomma, u meta bukjajt bejt namil kollox bla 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 bla, ek malaj, yes, u bukjajt, insomma, u ħad il-flus u daqse. Wasalt Ruma, u nsib van, insomma, u beda jirrikkep in-nies. U għatlu ħjerjien, insomma, u naħseb femni u rejtu l-kart għaw il-lisem tal-lukanda. Kien jisema AZ, insomma, hotel. Insomma, u waqqafni u jim meta nħares lej lukanda nara kifini il-kamra, kħet tiderek ħelwa bil-portieri, sodda u jek, insomma, għattu jek tider sabiħa. U wasalt emmek u waqqafni fej jisur rixtellu kbir. U jibdejna jgħidlu no. Għalli si. No, si. U mbata tiħħalli għafu għazna fej iħat. Kien hemm mikra fej waqqafni. Imma bat għalli beda jorini li kem ħafna qniepen. U rrit nċempel qampina dik il-lukanda li kien hemm miktub. ċempelt il-qampina x'ħadd kellimni minn fuq. U naħseb għalli biex nikla tħarġu li jift vera jikraħ minn dawk l-antiki. Dak li tagħmelu. Bil-bib tal-linja, u għad bib Meta mort Ruma. Esperienza, għanajdu. Umbat insib wieħed isu ċiniż. Ma nux beda jgħidu tani iċwivet. Insomma, u għorini fejna l-kamra, di l-lukanda tuja, tisaħan idħol, s-saweda, ma kienx istess kamra tal-ritratti, għax rapportiri u xej. Insomma, u bat jena tħan idħol naqqa fuq s-sodda issa. Għat issa l-lejla noħroċ, ju, Ruma mur fil-Vatikan, għara night life u għek, insomma. U għat fuq s-sodda, u għatan ċempellom, għalli nsarri la rasa. U għamiltu fuq il-WhatsApp bil-kamera, u għat nċempellom mijin fuq s-sodda, għattila di l-kamra għek, f-saġu għet jinfetaħ il-bib. Għatfetaħ il-bib, u sibta ġit. Daħlu fuq. U jina ħatt il-double bed u kienem single bed, double bed u għot miftuħ wahdi. Kienet xi sharing. Xi motellek. Il-cleaner. U l-om meta ġit il-cleaner. Għattila mar cleaner daħlet fis-sodda. Daħlet fis-sodda. Għattila fis-sodda ta' faċċat. Askelmitni ta' askelmitni. Laqas jaddu 3 minuti u għamil bdiet tajd l-isma minni inżel minni. Għax inti tivvintom u għana tkabbarum u għek. Insomma, għattilaw l-essa
Laqqas jeddu 3 minuti, ġiet oħra, waħda kulur skuru daħlet fis-sodda ħdejja. Jinti s-sodda. Sodda ħdejja. Sodda ħdejja. Umbat qabżit. Għalihom normali, Għattilom ismaħi, this is my room. Nisma qabżit dik għax taf ħdejja, s-sibx kien taf titkellem. Ta' faċċata, għart li sorry, għart li this is not my room, female room. Għart li mus suppost jgħataw. U meta applikajt, jien applikajt li namara. Ma konċa frija sharing room. Ma kont naf xejn. Xaqta mela. U maċċamilt. U mbagħad bdejt nibgħat SMS lil xi ħadd li kien fetaħli għal ġa sparixxa ma rajtux. Għalli ma nistax inti kamra oħra x'full up. Insomma, u għammi għart li dawk qegħdin hemmhekk jew għad-drogi, jew inkella jistgħu raqduk, joħdulek l-organi. L-organi. Sorry, bro, aħna smajna stejja. Di vera tajba. Di vera tajba. Xorta għadek trid tissorprendi ruħek ma toċ għal. Le, kull kien imur, u għamilt 5 tijiem, nisa 8 differenti, jellu nerġin. Ġivri baqajt, għamilt Ma kellix fejn uqgħod. Għalija kienet esperjenza ma meta dan. ċajt. U illum ġurnata għadni mur sharing ta' xissa ngħid ma noqgħodx ma laħalli mort l-Ingilterra ma ġax immur issa tellawni fuq net u rasi ma s-saqaf, ma stajġ kważi ninsel. Fuq bank Ma bed. stajġ. Fuq net kol. Xi bank bed. Għamilt 1 night, ma għamilt 4 nights, un bat għamilt kważi 4 tijiem, jow immur xi sauna, jow niġri law, niġri law. Kellek in-nistaħ Norqot tal-ħin. Mela kolla u differenti. Laż jek backpacking. Għamil tafla, morta. Ġibek mi għaxi darba, morru sharing group. Fejn mort, L-Indja u hekk. Cambodia, Vietnam, Laos. L-istja daw, dika waħda mill-fonti l-Australia. Aħjar tamela tkun żgħir. Ma għatmu tartana. Le, femina, backpacking na Ma tafħal xiex l-standards tiegħek jikbru. Ma iktar ma tikber, jien ramilni l-standards tiegħek jikbru. Anki l-lum Lukanda qabel kent noqgħod nurqod kull imkien anki mal-ort fuq il-beach. Ma l-lum isu iktar ma tikber l-standards tiegħek. Il-mill-espenza tiegħi jiena kien norqod. Anki xorta għadni norqod kull imkien, ġifieri għax jiena norqod kull imkien, anki għaw norqod kieku. Imma meta kien żgħir kellha Hemm xi ħaġa jew minn taħt. Ma kienx ikelli flus. Allura mbagħad kien timmur. Pereżempju, anki pereżempju minn Bangkok sa Cambodia 8 hours bus, jiġifieri ma' kulħadd, jiġifieri llum ma nagħmilx żgur. Għax il-ticket kien irħeż, u dak iż-żmien kienna bil-map-up, mhux bħallu, bil-mappa u ġifieri kien id-dinja kienet ħafna kbar. Id-dinja x'kienet. Tħodhom esperjenza. Teknoloġija. Teknoloġija kibret. Pero naqbel mija, għada fin dik għand bati kieku jena fatti li nkun ġo kamra ma' n-nis. U ma jkollix il-privacy. Ma nagħmilha Minix komda. Għal-kem liktar ħaġa li dak kiena l-indafa, jekk kun nadifa. Ma nisjek ma tkunx nadifa mod ieħor. Manka l-fatt li ma tistax taqbad użat bathroom. Le mhux hekk, mhux hekk, le. Mela ma tmorrux Big Brother intom. Ma dik differenti, ma tkun bada minn pajjiżek. Differenti. Għansajt li differenti ħafna. Karda, skemm bada minn pajjiż, ma tax minn deħel fuqek. Ma tafx minn diħal fuq, all right. Imma n-nis li xalluħ miex warajom. Ija, no, ja, dak dejjem. Ġifiri, jibni nidħol bathroom kont l-izgassatori nidħol, Isma' jiena ma nifhimx jiena. Lejn ukoll jiena fissat jiena rrid. Semaw ħafna fuq Karl. Aiden qed jgħid li dal-waqt imorru għall-break. Zom, zafat nuhu bazz. Għanna ċans għal-round ieħor ta' question. Tajjeb. Mela, Karl, l-unur tijak ħata l-axar mistoqsija tal-ewwel parti tal-program. Għansaqsija li Vandi. Għat esperienzajt diskriminazzjoni. Per eżempju, f'relazzjoni dejjem batejt. Allora l-ġurnata ġej f'sitwazzjoni li ilek lesni wahdi u ma naħsibx naf da aktar. Tifhem, ġifieri sutaf per eżempju, l-aħħar reazzjoni li kelli xi ħadd li jgħidlek illi tefgħu barra fit-triq m'għandux jilbes, jien inħossa l-kulħadd, u naqra messaġġ fuq il-Facebook, don't worry, ejja għandi u hekk, u dal-persuna jdun 3 snin jgħix miegħek bħala tifel tiegħek mhux bħala relazzjoni. U nistajdlu hekk sar għar mit-tfal tiegħi. Ġifieri jien it-tfal tiegħi, thanks God, għandhom 21 u 30 qatt ma nkwetawni, la Martino Astizzjana, u ma tħeġġi jinkwetak dak, imma tħoss li l-bniedem daħaq bik, tifhem? Li dan il-ħin kollu, give me 100 euros, give me 50 euros, tomorrow I give it to you, u ma jtijom lokx. Jon kella imuranti n-nis u jajdilom
tumni sponsor għax jien il-partner ta' Van Gaviero. Laqas jien ma mor nitlob sponsor għax jien qed tifhem ġifieri dik għalija kienet xi ħaġa li xi ħadd daħaq vera bija. U minn dik nhar telqit lil imħabba, ġifieri nħobb il-kulħadd. Le, tinħobb il-kulħadd tinħobb jiena. Toqgħod attent iktar anke imma tiskanta kif ikunaw jitħaq bik fil-ħajja u jiena bniedem li nafda ħafna, ġifieri anki fix-xogħol tiegħi darba minnhom kelli xi ħadd li ftit daħlu bil-mod biex minn għal-jom jgħinuni. F'daw il-31 sena għad dejjem waħdi ħdimt ilhom ġurnata jgħinuni tfal, imma dejjem waħdi kif tafsu ma darba daħħalti xi ħadd, però biskop differenti biex imbagħad jiftħu l-bibien għal rashom u jiġu jgħidu fix-shows tiegħek stess issa titħolx iktar ma' Gafiero, idħol miegħek. Ġifieri dawk sibthom. Ġifieri llum il-ġurnata li wasalt saw ngħid vera għax ma qtajtx qalbi għax lajt ħafna jien m'intenni. Lajt ħafna. Ħalek jiena li naf nista' ngħid meta tkun tagħmel xi ħaġa tajba u xi ħaġa innovattiva. Bil-fors ħajġu l-affarijiet. Naħseb kollha kemm aħna faċċajnihom kulħadd. Il-ħajja dik. Ekkuha. Kull esperjenza issir lezzjoni mbagħad. Kull esperjenza li jkollok issir lezzjoni titħares il qudiem. Tibqa' pożittiv kemm jista' jkun. Imma tkun lezzjoni biex forsi ma tafdax. Sajwa li tafda u ibqa' fda għax jiena naħseb li għandek tibqa' tafda u tibqa' imma ħsiebek. Tafda sa ċertu punt. Eżatt, tieħu ħsiebek. Sa ċertu punt tafda. Tittara s-sinjali wkoll tibda tara ċertu. Tafda bajnek magħluqin x'tagħmel? Le hemmxek. Li tistaxu. Li Għaxek tafda bajnek magħluqin. ħataqlaħħa. Ħaġa darek xi darba. Għalhekk tagħti ma sa ċertu. Ma tridx tiflef it-toma, ma tridx tiflef it-toma u tiġi negattiv. Tkun taf imma tkun taf l-imbaħar qed tinnaviga fih, fehim tiġi tkun għax jiena wkoll jiena nagħti ħafna. Qabel kont żgħar kif qed tajt inti kont nagħti ħafna iktar, jiena dejjem ngħid qabel ma tħalt fit-television, jiena kont naġa. Jiena kull min jafni kont kulħadd jgħidu kemm hu good boy kemm ma mbagħad tidħol din l-industrija tibda. Nej, bro. Bżonn noħorġu il-dwifer għax inkella ħanweġġa. Ħajtfawlek dweġġo darek. Eżatt, imma allura. Eżatt, xorta tagħti u xorta nħobb ħafna n-nies u nħobb imma mbagħad tibda titgħallem u l-età tgħinek hu l-età. L-età tgħin. Kemm xi ħaġa tajba fl-età li titgħallem hu. Oġ vera għali. Oġ vera. ħaġa li dejjem. Mistoqsija żgħira għali. Iġifieri llum inti din tippreżenter mhux ħaddoq. Le, Kif ħanamlu? apparentament ċorta ħandoq. Yes! Taċ importanti, zidna dal-element tan sabiħu. I U mean, fuq hekk, morru għal-break? immorru għal-break, let's break. Tlaqna l-break. Discover a world of goodness at Good Earth, where we pride ourselves on delivering the best quality products. Nuts, dried fruit, seeds, herbs, grains and more, all meticulously sourced for top quality. Good Earth, where natural foods is our passion. Taste the difference today. Sajfu xitwa Artel Air Conditioners minan CAS Santa Venera. Summer sale throughout June at OK Home. Massive discounts on outdoor and indoor furniture, barbecues, lights and much more. okhome.com.mt. Feel the heat. Awaken your senses. Indulge in desire. 50+ brands
onlineintimates.com. Customize Nation, your one-stop shop for all your custom printing needs. I'll be your candle on the water. My love for you will always burn. I know you're lost and drifting, but the clouds are lifting. Don't give up, you have somewhere to turn. I'll be your candle on the water till every wave is warm and bright. My soul is there beside you. Let this candle guide you. Soon you'll see a golden stream of light. A cold and friendless tide has found you. Don't let the stormy darkness pull you down. I'll paint a ray of hope around you, circling in the air, lightened by a prayer. I'll be your candle on the water. This flame inside of me will grow. Keep holding on, you'll make it. Here's my hand, so take it. Look for me, reaching out to show. As sure as rivers flow, I'll never let you go. I'll never let you go. I'll never let you Proset! Well done. Well done! Well done. Inti Carlos konta fil-li Annalise kienet kantanta fil-festivals tiegħek. Jiena kont se ngħidilek di. Inti miegħu bdejt kont naħseb kont għadek żgħira ħafna. Festival Zoom, mela, mhux festival. Għana jisela ħanpoġġu bil-qiegħda. Għax għandna bżonn ninkomplu għax inkella problema ħajkolli. Jiena tfajt guys, jiena tfajt nħu tessa. Iva, u nixtieq nirringrazzja ħafna lil Gudert tal-selection ta' nats li għandna hawnhekk. Nistgħu naqra. Il-kaxxa verament simpaka u perikoluża. Thanks, Lin. Sphinx, eh? Nofrilkom. Thank you. Jiena ħadd pastit fil-break u pront ħanħu issa. Tart. Mela, x'kont ngħidu Annalise? Il-Gudert għandu wkoll ħafna options. Yes. Ħalib li mhux ħalib tal-baqra. Tajbin ħafna. Ħalib cruelty free. Ħalib tal-ajkla. 100% vegetarian. Ma tilqoha. Ma l-baqra cruel jek teħliba. Dak l-argument. Ma qolux jemmu għal-inqas. X'inhu? Options differenti għal min. Ma jixtieqx jieħu ħalib tal-baqra jew ma jistax ikun allergiku. Skonx tagħmel mbagħad il-baqra. Jekk iż-żomma ħalik jekk iż-żomma fuq wiċċ li dej. Eżatt, jekk Ma l-argument li sejru li jekk nistgħu nieħdu ħalib mill-lowt. It's healthy. Ma nifel fejn inżommu l-baqar li huma għandhom is-sensitività tagħhom u li għandhom li jħossu ġo farm. Dik l-argument. U skonċ tibta farm. ħalib tal. Skonċ tibta farm ma parti, għax talhom free range mod. Imma kif nagħmluhom ċerta postijiet. Min ma jistax jieħu ħalib. Mhux hekk ukoll tal-baqra. Għalhekk tajjeb dak. Mela, l-ewwel. Inkomplu Carlos. Inkomplu tkellem fuq il-baqar le. Le. Mela, min kien fis-saqsa l-aħħar mistoqsija. Mela jiena saqsejt l-aħħar. Mela, Marvik. all right, go for it. Marvik fidejk. Mela ħansaqsi xi ħaġa l-Karl.
All right, let's go. Jekk tista' tuża il-ħalqek għal xi ħaġa waħda biss il-lejla. Għax tużaħ. Kif qilibna L-osta kemmu buzz. Ma bintajti xien ħaġa. Għarek kanti xina buzz. Għandu pols, ma għatandek pols. Nikx full Tista' terġa' staqsija mistoqsija mifmuna. Ismaw din mistoqsija vera huma interessanti. Jekk tista' tuża ħalqek għal xi ħaġa waħda biss. Inta xiex tużaħ il-lejla. Il-lejla rrid nikol żgur. Right? Ġifieri mhux ħammur f'postijiet li mhux adattati għal dal-ħin tal-ġurnata. Right? Imma kieku kieku. Ġifieri l-lejla Għallik kieku daqsek l-ewwel dik daqsek dik l-importanti li tikol. Importanti li niklu le? Le mhux hekk żgur, jiena naqbel miegħek. Naqbel Jien naħseb li Jiena għandi risposta vera tajba. Tajba, brava. Mela, jiena ħanużaħ il-lejla biex nikol pastizz Tal-Sphinx. Kem points għadej. Kemmu tajjeb, Mux issamma, ħallihom il-bro. Jien naħseb dal-waqt tiklu nina. Dik laħam li l-ek jien, għadik dimni. Le, play. Naf, ġajta. Mela, dik risposta tijak, Ikel? All right, tajjeb. Mela, minni mistu jisaqsi? Yes. Marfi. Kim waqaf silenzju. X'inhu ġej? Għat ħassejt li fallejt li xaħat u kif affettwati? Nice question. Mistoqsija faċi hija iwa. Jiena tul il-perkors ta' ħajti inħissni li dejjem u proċess li dejjem titgħallem. Ġifieri kien hemm meħesba drabi li jiena ħassejtni inqas il xi ħadd. Imma l-aktar ħaġa importanti għalija li ħodt responsabilità ta' fejn kint u ta' min kint, u mbagħad tallimt biex inkun aħjar, jew nipprova nkun aħjar. Imma naħseb mistoqsija onesta hija huwa ġieli u mhux darba. Naħseb hija normali u li Kulħadd naħseb. Ma tistax tkun dejjem. Mhux hekk hu, ma tistax. Kulħadd u dinha tiġi spiss il-kulħadd, tiġi mhux xi ħaġa ta' darba fil. L-importanti kif qal li mbagħad inti Eżatt, titgħallem minna u iktar ma darba tikber oħra. inti iktar tissir taf minn inti u safi tista' tasal u dik. U ma taqafx għax inti issir adult, jew ma taqafx għax naħseb anki naħseb aħna l-bniedem jieqaf jimmatura u jieqaf jikber meta sfortunatament imut. Sakemm tmut. Inti titgħallem sal-aħħar ġurnata. Eżatt. U dak is-sabaħ tal-ħajja li inti dejjem tipprova tkun aħjar. Jien l-iskola. Fix-xogħol. Tifakkarni fil-dak li kien l-motto tal-iskola kien Quotidian Melius. U baqa' miegħi. Every day better. Kuljum aħjar. Quotidian Melius. Kien il-motto tal-iskola. Fejn kont mhux skola? St. Monica School. St. Monica School kont. Ma kontx naf kont St. Monica School. Mela. Ara. Alright, cool. Ma taf it-sija jenti? Il-Grace. Sister Mela, Grace. żgur kienet il-head. Alright. Mela, dik it-sija tiegħek. Ma kontx taf it-sija Le. U għej għana li. Tajba dik. Il-lem tabda snin kolla. Sellili. Jessa sellili. Mela. Listi, ma kontx taf kien St. Monica. Interessanti. You learn something new every day. Ejdin it-tidna biex immexxu mhix interessanti. Sorry. L-istorja tagħna biżejjed. Bonding. Għax is-soltu il-co-presenter tiegħi tratali rasi, ma nista' nitkellem. Mela. Next question. La, oħra, ma nafx jekk dawk m'għandhomx partners. Għandkom partners jew single? Single. Jien ukoll single. Mela, alright. Mela ħadd għalilek. Alright. Fidejk su. Single jiena. Mela, jekk tista' issaqsi lil partner raġel tiegħek ħaġa li qatt ma qallek x'inhi? Trid tara fuq il-kamera u ssaqsijielu issa. X'issa qatt ma qalli dan. Il-lista kemm tajba, well done. Tajba. Forsi kemm ħabex ma nisa u le dejjem qalli. Qatt kellimtu fuq hekk. Qatt ma qalli. Ma how can you know ġaħġa li qatt ma qallek? Kif ħankun naf? Li taf ma diskutejtu. Xi ħaġa qatt Nafa, ma qallek kellek kursità, tajba. Ma nagħtu każ, xi ħaġa kif qed tajt analis, xi ħaġa li eżempju qatt ma ddiskutejtu. Xi ħaġa li forsi kurjuża fuqha. Eżatt. Ma tkellimtu fuqha forsi. Eżatt. Jena għad diffiċli tagħmel dasni kollha u ikun hemm dik il-ħaġa li qatt ma qallek għax isek. Tiskanta ta' hawn nies li jħobbu jżommu ċerti affarijiet. Hawn nies. Ma isek tkun vaġġelu l-mara Naf, Tispera li jkollok rapport ta' komunikazzjoni u ma hemmx dawk l-affarijiet. Ma fil-verità tiġra ħafna li xi ħadd jgħid sigriet lill-partner tiegħu
u ibiddel Id-dinamika. id-dinamika ta' relazzjoni komuni ħafna. Ma naħsibx għad. Għal-ħarsa, mhux jaffet li jiġu daw. Fajt li Imma il-komunikazzjoni tagħna hija ħafna open. Iġu morru open minn konna żgħar. Flimkien intom. Jiena aħna nara xejn storja da xejn differenti naħseb. Aħna bdejna 35 sena ilu jew 37 years ago konna ġew noħorġu flimkien. Meta kien jiftaħ dal-istabbilimenti, onna tqajna f'wieħed mill-opening tal-istabbilimenti. Ġifieri qallubija biex l-opening ta' stabbiliment li l-lummalu. Ġifieri nista' nsemmi l-isem l-Barbambura sem kulħadd jafu l-lummalu għalhekk qed insemmi. Ikonika. Jiena għamiltu l-opening fuq jumejjem, u mbagħad minn hemmhekk bdejna noħorġu flimkien, mbagħad kien hemm break, u mbagħad ġejna bdejna noħorġu flimkien u dejjem nibreak out taf kif jiġu l-affarijiet. Nkelli tfal, u mbagħad isdaqsem 14 years ago ġejna ntqajna u ħadnija daqshekk bis-serjetà insomma. U bajta d-dejja, u sawra jajna 6 snin. Love story, spanning. Ġifiri, emsek, kem da xejta. Love story. Palma d-dejt, per esempio, Prince Charles u Camilla. King Charles. Love story, spanning over a lifetime. Minn kelli kem nies oħrajn involuti, ġifiri. Imma that's a love story, u vera love story. U għekja, jgħid li speċi xaħġa li isu kunem pjandi fija u biex n-tispiċċa. Għajdu jalla mutu fl-imkien. L-univers għat jgħidilkom intom men. They like it or not. U għazzik xaħġa x'kienet mistoqsija tiegħi, saġġi Ħeġġa xaħġa oħra. U għajt bħala xaħat li iżżewwix forsi iktar tard, kellek. Din waħda mistoqsijiet. Meta ħassejtek waħdek? Jew ħassejtek waħdek xi żmien? Ovvjament ħassejtni waħdi meta jiena kont f'relazzjoni oħra meta kelli it-tfal u il-partner li kelli meta kelli Valentina u l-ġin li jiġi l-papa tagħhom kien ovvjament telaq minn Malta. Ġifieri dika kienet xi ħaġa letdown għalija li jiena mmur id-dar ma nsib xejn. Ġifieri dika kienet xi ħaġa li kienet barrier għalija li ma kienx hemm kapitlu magħluq għaliha. Allura jiena vittinal u dak il-kapitlu u bqajt nġilet għalih dak il-kapitlu u mort sibtu ġviri sifirt barra minn Malta bla ħabiba tiegħi u għamilt minn kollox u sibtu u mort affaċċjajtu. Ġviri dekka kemmek jiena mbagħad għallaqt il-kapitlu ma rrid nagħmel closure li jiena mmur id-dar ma nsibx lill-missier it-tfal id-dar. Din ġiet fuqek. Ġiet fuq jiena qiegħda xogħol, kont qiegħda xogħol waqt sfilata niftakar kienet Multi Islands, ovvjament pjana li jiena immur xogħol ta' sfilata għandi 6 sigħat barra mid-dar. It-tfal kienu għand xi ħadd babysitter dak iż-żmien għax kienu għadhom it-tifel kien għadu l-isptar. Jien it-tifel għamilli 5 months l-isptar meta twieled. Għaxin it-tifel flok twilet ta' 9 months, twilet ta' 5 months. Ġina kont pregnant ta' 5 months u għallit it-tifel. Għalla kelli l-Valentina ta' sena, it-tifel l-isptar u dammu l-iddar ma nsibx il-missier. Sekk zar kienu tfal. Esatt, allora jina li għaddi mbagħad il-kavira, twilid l-tifel tmut l-ilma minn wara jumej, ġina kelli kobba maquda li ma stajtx nħolla. Warrior kbira. I was very strong about it. U rrit inqum fil-għodwa xogħol, għax jien għandi l-commitments, mhux tajt illum ħanoħodha sik, jien għandi n-nies ġejjin, ix-xogħol tiegħi, aħna m'għandniex holidays. Ġifieri, dikka kienet xi ħaġa kbira lija jiena. Tħossi saħħitek forsi. Tiġi strong iżjed imbagħad. Però takes time, inti tinsiex, m'għandekx it-tfal kbar, għandek it-tfal trabi. It-tifel ma nafx xħajom mejjed, basically jena jgħat l-isptar u twilidlek ta' 5 months. Ikun għadu premature, ġifiri dan għadam battling u ġifiri biex jgħix. Illum il-ġurnata rajt u mal-lowel kiber, imma t-taddi minn dik il-kobba u mux faċli, Lillu ħaġa biex najt pozittiva li kelli mbagħad li wara ftit xhur ġid dadi inġabar miegħi. U dadi kien għadu b'saħħtu li kienu il-father figure id-dar li ovvja kulħadd jiftakru li speċi li kien il-veġel tiegħi basically li lesti l-tfal li sajja li mur jixtri li għamil l-qadi. It was everything to us and to my kids.
Qed tifhem Il-forma tal-familja tiegħek mhux id-dinamika forsi tas-soltu hija forma differenti ma Għalli għamil dak il-periodu jien, sa' kemm bejt it-tfal li kellhom dawk il-15-16, kien periodu li jiena bit nissielet għalihom biss. Which I done it, I'm proud of it, it-tfal l-lum. You did a great job il-Valentina, la fil-boj ma nafux il-Valentina. Din successful u koll, I love your daughter. Solid as a rock. U there, settled and I'm proud li jien bejtom wahdi ġifiri ma nqodx ngħidux ma kellix ir-raġel, no. I'm very strong, I'm proud. U tfal kibru ġifiri f'mod tajjeb ħafna. Vera, vera. Thank you for sharing, guys. Thank you for sharing. Ta' żomm, minni missu l-mistoqsija li misa, xina tlift il- U għajna naqra di. Stenna ġadaw il-horn. Iva, salili issa. Għax intom singles, hi. Ma saqsikomx lilkom. Intom it-nej single? Single. Proset, orrejt. Situazzjoni differenti. Mux il-ħajja, mux dejjem differenti, efem. Mela, il-horn, l-ewel jena saqsejt il-suq. Jena għandi, jena ħansaqsi l-livon. Għalġa t-għaddu. Ivan għandi xaħġa li nsaqsik. Kemm il-darba rajtek titkellem fuq, inti kellek meta tkun żgħar kellek xi ta' sfida. Anke biex titkellem public speaking u hekk imma elibta u naħseb isprajt ħafna nies, nixtieq titkellem fit fuqha. Nafal xi qed ngħid. Mela, ovvja, u ma niddeq xejn nitkellem fuqha għax kull meta nitkellem fuqha dejjem jibdew iċemplu n-nies kif irnexxielek għax għandi t-tifel ġaralu hekk, għandi t-tifla d-dejja hekk, jippanikjaw daw il-ġenituri, jien mindu kelli 9 snin ma kelli xejn u ta' 9 snin beda jieħilli ħafna l-kliem. U jien kont ħafna nħobb noqgħod nirrex tad-dar, noqgħod nimita lil xi ħadd ġifieri għand in-nanniet u hekk u kienu ħasbu li qed nimita lil xi ħadd qed noqgħod nagħmilha apposta. Ma kienx ta' apposta. Kienet ħarġet li kondizzjoni li intemtem ħafna. U kont gravi. Mhux eżer riżaltu vet trauma naturali kienet ġaġġi tal-biża. U biex nitkellem irrid nolaq għajnejja, jew rrid noqmos tal-biża. U inti trid tmur l-iskola u tfal jitqu bik. U t-teacher qed qabbadni naqra. Jina, ovvjament, minix tajjeb biex naqra, dak il-ħin għax teħillek. Qed tifhem? U mbagħad bdejt inkanta, pereżempju, fil-kant ma bedix jaffettwani xejn, bdejt imur tajjeb fil-kant, imma biex nitkellem diżastru. L-iskola ma bdejtx imur, dejjem inġib skużi. Ta' parsi. Għax it-tfal xi kultant. Fil-ħodu nqum ta' parsi qed naqla, lil-lom jgħidil għandi d-deni nagħmel l-imħaddom rasi biex nkun naħraq u hekk biex ma mmurx għax trauma kbira kuħat jitħaq bija. Kienu ħafna. U jiena dejjem xtaqt insir ħafna popolari għax inħobb il-park, inħobb nippreżenta, inħobb kollox dawn l-affarijiet. Imma ovvjament ma stajtx għax kont ngħid min jaf in-nies mhux ħajtuni ċans. Però jkun mbagħad kull meta kont inkanta u effettwanix u id-dar kollu nagħmel il-programmi waħdi. Kellna bitħan Tommi aħna u dejjem qed nagħmel il-programmi bit-tape recorder ta' parti tkanta mir-rispiti. U kont nara lill-ommi u l-missieri jarawni hekk tipo jgħidu ta' kif mhux qed teħillu hekk. Imma mbagħad kif niġi għal dak il-ħin speċjali jekk nintaqa' mal-bniedem, ta' sekk nerġa' nibda. Issa kif rixt minnha? Umbat, għamilt ta' 17 sena, kont ix-xatt tal-gżira jien u dejjem xtaqt nippreżenta u hekk u qatt ma tawni ċansu ovvja. U kien hemm suppost ġiet tippreżenta preżentatriċi għax qabel kienu jinżlu żewġ nies jomu jagħmlu kompetizzjoni mill-iktar ħajdum. U niftakar kien hemm l-organizer għalli Gaffieru flok tkanta, trid tippreżenta. Għalbem nettik, u għal-isħansi proporzjonata. U x-xatt tal-gżira mimli nies, jien propja mill-gżira dak iż-żmien. U x-xatt tal-gżira mimli nies. U klejt niprezenta, u għamil ċiklezzijat impalla ma teħilli xejn. Incredibli. Kif naqbad il-mikrofonu, kien isir il-miraklu. Għamlu li ħafna intervisti fuq hekk. Mikrofonu jbiddilni. Kif ninżel minnek nerġa' naqbad. U bkejt ħafna drabi, rrit naqbad fuq il-radio, għazluni u bħċemplu li għalinna kelli zbal, mux li l-ek ridna nċemplax fuq il-telefon. Kien rispondejt u fuq il-telefon għahlit li ħafna, imma fil-mikrofonu waqt l-audition vera mor tajjeb,
Insomma, u biex, insomma, għajtjerek, insomma, bdejt naħdem ġo fabrika u hekk, in-nies tal-fabrika kienu jħobbuni dak iż-żmien imma mbagħad rid naqbad tar-rasi, l-iktar qbad tar-rasi konna naħdem ġo ħanut tat-tojs jiena u kien qabad ninċempel u jien nixtieq biex inċempel u f'kull filgħodu mmur bir-roda tipo f'xidu jaqgħid imur inċempel u hekk għax in-nies kattivi porġi li kienu jgħiduli ejja ħi daqlaqha. Dik kienet tweġġani ħafna. U mbagħad ġifieri bdejt nikber u affarijiet hekk. Illum il-ġurnata, thanks God, jien nħossu li sar miraklu. Ekset t-dunaw, illum il-ġurnata ma taħellix. Ġieli tiġi xi ġurnata tal inkun forsi excited ħafna ngħid mela llum ma nispondix it-telefon, imur fih il-baħar, noqgħod waħdi, relax, għall-kwit jew hekk ikolli dik il-ġurnata ta' eċċitament. Qed tifhem? M'iniex kapaċi pereżempju biex immur jew bil-qorti għażgur ħadd iħilli. L-ansjetà allura. Il-King Speech, film il-King Speech. Fuq ir-Re George. King Speech, eżatt. Dak kien f'pożizzjoni li kellu din li kien l-ansjetà u responsabilità. Tistaġib kif ħareġ minna billi hemm training li dawn kien nagħmel. Ġurnata naf li qabel ħanitkellem naf x'ħanajt. Issa jekk ħammur ġieli mur ħanixrob, ma tantx xi wieħed li nixrob, imma ħammur ġobar pereżempju nieħu drink. U li dak id-drink u ngħid madonna mhux ħatoħroġ li din il-kelma, u flok dak id-drink nieħu drink ieħor ħalli jisturdini ma laqgħu għajċaċċak. Ġiri għamilta, ġiri, għed tifem, imma l-ġurnata, najt il-verità ġifiri l-ġurnata mmur li prezent. Ma di libta wahdi. Libta wahdi. Jiena, tant kont fissajt, ma nafx ommi kem ħaditni healing service, konna morru mal-5 ta' vilaġija bil-banketta, u darba, għaxum fl-istess ħin nitħaq, ħaddit nil-konkatedral ta' San Ġwan, jaħasra ta' vera kienet tamil kollox għalli jomi. Għax kienet ommi taċċettani kollox kif jien ta' ġifiri imma kienet ħostarani jek jiena minix kontentu. Allora konna morna l-konkatedral ta' San Ġwan. U bdew idoqqu nipen u hekk biex jitlu n-nies fil-5 tħallna u beda fit-8 ġi xi ħadd minn barra. U beda jgħidtaw xi ħadd tem is-safiq. Indejt ngħid jien fiqt, kelli xi 13-14 sena. U ħriġna u ma rridx nitkellem għax għattissek ma nitkellem. Jekk teħilli ħajt ommi għal xejn ġibtu. Ma kontx jien u ħatta bil-kbir għandek nitkellem. Ma inti temmen li jekk temmen xi ħaġa b'moħħok kapoċoj jekk temmina u tipproġettuha fl-univers għax dan tip ta' Illum nemmina. Kapoċi. Illum nemmen li jekk moħħok ħajajt ħadamilha tajba. Illum nemmen hekk. Qabel ma kontx nemmen hekk, qabel kont nemmen ħajsir miraklu biss. Qed tifhem kont indellek Ma ġara xed il-live. Yes, partarti mill-loba. Isma, nistantik parizzajr, zomma, jew tfaw. Qabel Marzien, ġvera, kem kont vera ħażin dak iż-żmien, kont indellek iż-żejt tal-mambirek u hekk biex infiq u hekk. Yes, yes. L-lum il-ġurnata jċemplu li nies u jgħidu li ħi kif ħanamel biex it-tifel jaddilu, kif ngħidulhom le, il-ar ħaġa anke dawk li jarawna għax naf kemm dar-programm jaraw nies, meta bniedem taraw qed jeħel mhux tgħidlu ejja laqha. Jew kellha titħaq f'wiċċu jew twaqqgħu għaċ-ċajt għax ma tafx minn xi ħajadil. Tifhem ġifieri tant weġġawni n-nies jiena niddeq meta mmur drama pereżempju u jkun hemm iċ-ċajt fuq hekk. Tifhem? Għax naf li n-nies jisom dak iż-żmien ta' ħajħarsu lejja u ħajgħidu dan qed jgħid għalik. Dik ma toġobnix, tifhem pereżempju, li firri trid toqgħod attent kif wieħed ħajitkellem. Malum ġurnata things got. Jekk naqbad impalla ma naqafx. Lajbirek. Sewwa ta' enjoy it. Thank you ħafna tal-li xtieq. Grazzi, grazzi. Mela, għandna ċansi mistoqsijiet oħra? Yes. Sakemm qabel ma morru għall-mistoqsija miss, nixtieq nirringrazzja ħafna lill-Kassar Air Condition System u tajjeb ngħidu illi jekk inti tkun interessat fis-servizz tagħhom. Jibatu surveyor on-site bxejn biex jara li inti tkun għażilt il-sajz tajjeb għal-kamra li għandek u s-saħħa. Ħajkun mamul sewwa, ġifieri jibatlek is-surveyor free of charge. Tal-ġen, proset. Well done. Morru għal-mistoqsija li miss? Aħjaru. Mill-miss, guys, mill-miss, għaxina. Karl, go for it, Karl. Ejja, bro. Nażel waħda. Yes. Għamila xejn qalila, xista għeddes ina l-axħar. Jekk għandkom xed iżommu lura issa l-ħin, guys. Ma xejn, nerġa' titħaq. Saqsi dil-Marbi. Saqsi dil-Marbi. Għana biex xireġ di.
X'inhi xi ħaġa li għamilt li qatt ma kont taħseb li kont kapaċi? Hey, nice question. Għalek sa sejta lilu. Isek taf xi ħaġa inti, isek taf xi Ġanni nasaqsu mistoqsijiet il-xurxejn, tliċċur. Le, kien hemm ħafna affarijiet li ara jiena nemmen li jekk inti tatwa ruħek tista' tagħmel killix. Ġifieri killix u proċess ta' x'tista' titgħallem. Ġifieri affarijiet pereżempju affarijiet li tgħallimtek dollar li qatt ma kien hemm laħa biex pereżempju li niksi pereżempju kelli postu ksejtu jien għax emmint rajt lil min ġa jiksilej u kienu żewġ titfol żgħar Sirjoni u qed jekk don ta' 14 kapuċi jagħmlu di jagħmel il-biċċa xogħol u għaġġurnu ta' miegħu. Flok il-rabju. Għadlu xogħol. Għadlu xogħol. Flok il-rabju li ma miftijem ma ġiex jew bat li żewġ titfol, qed tusa nuża l-opportunità biex ngħid lil dat tfol u persi kienu żgħar ma tħajġ issa ngħidilhom biex jgħalmuk biex nagħmel bħalhom u tallimt u bat komplet niksien. Nice. Għas Alla li l-ħadd ieħor ma jrid. Titgħallem xi ħaġa iktar ma tipprova. Eżempju, il-bieraħ kont qed nipprova xejjek, ġust bat fettilli kellna biċċa mara kienet tanna ta' Mirko, kienet qiegħda miskina stat vera ħażina, u bat ngħid ħa nipprova ħa nisboħha. U bat nisboħha u nagħmel l-affarijiet. Ma sabiħ tal tkun. Ma nafx, jiġifieri ma nafx għamilt xi dak imma provajt. Dik sodisfazzjon meta tikkrea xi ħaġa. Jien naħseb il-persuna kulħadd bil-mod tiegħu jekk jirnexxielu jikkrea xi ħaġa it-toħ sodisfazzjon u konfidenza naħseb. Tkun xi tkun. Apparti l-waqt li tagħmilha tirrilassak għax kollok moħħok hekk fik il-film. Eżatt, għax moħħok joqgħod kwiet. Tipprova xi ħaġa ġdida. Jiena reċentament waqt il-Big Brother hit. Qatt ma kien hit, dejjem kien rajt il-lummojt hate. U literalment fassalna li jisir tuħaddim. Ġifieri kiet l-ewwel darba li kiet tipprova tagħmel. U rnexxieli, ġifieri vera kint kuntent. U tħossok tajb ħafna vera. Hekk wara meta tkun għamilt xi ħaġa. Tgħid wow. Bas ħanibda ħejt il-biżi tat-tiġ. Inti misquj missu? Le, dak waħda l-suq qabel. Mela inti suj missek. Ma jfottix. Għajd li suq. Għad kont involut relazzjoni tossika. Tajba liħu. Su, taf kollox, taf ħafna fuq. Għaltu domanda li. Domanda li ġab taf il-risposta taħħa. Ifimni. Sejjer? Kompli ħandoqlok bħala. Għaxillu ma ġiċ analisi d-doqso. Ejja law, Karlo. Tellift no train of thought, Karlo, sejja law. Le, fimni. Aqlaħħa. Mela, waħda, naħseb l-ar, l-iktar relazzjoni tossika li kelli, kienet naħseb kelli 27-28. Ok. Xaħat li, kon naħseb li she's the one. Wara xi 8 months, jo 9, bdejt nara affarijiet naqas trambi. Fimtek. U bdejt iktar toqgħod attent. Tara il-movimenti, tara il-mobile, tara kollox. Xed jiġri. Toqgħod moħħok inkollu fuqha. Hemm. U sirt naf li dik kienet qed terġa' intaqa' mal-eks tagħha, fimt? U dik kienet l-ewwel relazzjoni. Le, ma kienx l-ewwel. Nemmen li kienet jemmel li il-level kellu l-ewwel relazzjoni kelli 18. Estrarrejt. Ma dik kelli 28, imma kont nemmen li. Estra. U weġġajt ħafna. Musta nimmaġina. Li għamilt xi 3 xhur ma nafx fejqiegħed. Ommi qed tgħidija kull id-dar l m'għandi ġuħ. Estra. Ħasek ġejt. Estja. Mela kont ħafna kbira. Imma thanks to that illum kbirt ħafna minna. U toqgħod iktar attent, tara red flags. Ejja tara il-votu. Tibdajt, u thanks to her. Ġifieri. Ġifieri m'għandi xejn kontri għal persuna. Jadda żmien. Dak iż-żmien iwa. Ħalli għal imbagħad wara 6 xhur li ma bqajniex nitkellmu xejn ġiet lura. Alright. Ma mbagħad. Ejja, oj. Mbagħad inkella ma tgħallem xejn jew tkun mhux hekk. Ma xorta nirrispettha bħala persuna jmin. Ja. Ovvjament ma tantx nintaqgħu, imma issellim li
inselmilhom idla kif intax. Yeah. Illum It's part of your story u speċi taw. Yeah. Diki. Jaħlek il-muħlu. Nice. Ingustaħi kalin. Nice answer. Mela. Jiena sa. Sinjuru. Mela ħansaqsir Marvik. Ok. Mela, ġvizzju mentalità tixtieq ittejjeb fik. Xvizzju mentalità. Vizzju tuqgħod batata barra nsieħ. Right? Għalulek dik in-nies issa. Hija. U le ma ħafna. Ara, hemm habits, jew hemm ktar minn ġvizzju u abitudni. Hemm abitudnijiet li forsi nixtieq li ta' 45 jew ta' 46 ikunu aħjar mill-li kienu. Bħal pereżempju li taħsib iktar qabel forsi tgħid speċjalment jekk int qiegħed fuq platform pubblika. Dallem. Dik il-puls jien ngħidlu hemm ġew. Marvik qabel titkellem aħsibha. Imma jiena Marvik le minn hawn. Imma stenna, ma rridx iskuża. Jiena ukoll il-bilanċu li jiena min jien u jiena bniedem li għandi opinjonijiet fuq ħafna affarijiet kultant. U tajjeb ukoll li ma nbiddilx il-fort li jiena għandi l-opinjonijiet. Imma naħseb il-lezzjoni ta' dan l-aħħar forsi 3 xhur kienet li tista' tgħid xorta li għandek tgħid ibbażat fuq l-opinjoni tiegħek, imma b'mod iktar forsi ftit raffinat. Fimtek, tqgħod attent iktar. Dawn huma nies li għandhom iktar esperjenza ta' dat tip ta' ħajja li aħna ngħixu għall-aħħar 3 xhur, forsi inti għandek ukoll. Imma ngħid għalija jiena qisu id-dor aħna ta' flav, jiena għandi 7 ħutuj. Ostra. U 6 għandi ħutuj, ġimni ta' għadin 7. Jiena 7 wieħed. U jisu għandna ħafna dil-ħaġa ta' flav, mhux nies li nedew fil-komplimenti, jisu ninkul xulxejn u forsi kalma ngħiduha, ninħabbu ħafna u niftehmu u naqbżu għal xulxejn fin-nar u vera nkunu hemm meta jkollna bżonn. U nikkomunikaw ħafna li nasibu ma' kwalitajiet sbeħ li titgħallem li huma kif tgħid armuj, huma affarijiet li ħejjuk għal ħajja. Imma mhux l-istess bejn inti ħutok jew bejn inti u ommok u meta forsi ikun hemm nies li m'għandhomx dawk l-istess valuri jew trobbija. Forsi allura fuq platform pubblika. Mhux hekk. Titgħallem dik il-lezzjoni. Differenti ħafna. Yes, nice. Mela, next question, guys. Min imissu? Ijara, min imissu? Sejtu? Jien sa sejtu. Mela, naħseb Karl. Karl. Dil-aħħar waħda. Guys, mela, jekk għandek waħda heavy. naqra. Tajjeb jekk għandu waħda heavy nużaw lila. Xtaqt kif huma mistoqsijiet tiegħek, Karl? Ejni, Carlos. Ajwa, tiċnamlu għal di rispondija kulħadd, Carlos. X'taħseb? Di tajba. Tajba, mela. Jaw, it-tnej tajbin ħafna, bro, Annaliza għandu t-nej tajbin. Ej, għazlu. Bro. Kiku jiena din għamil. Irrit jirrispondi għal kulħadd. Kulħadd jirrispondi għali. Aħna wkoll. Mela. Kif trid? Il-mistoqsija jadi, guys. X'inhu il-guilty pleasure tiegħek meta hemm ħadd madwarek? Meta tkun waħdek. Guilty pleasure. Araw id-bissin fuqhom kulħadd. Su edek bħalissa. Ma mhux ħajibqgħu guilty pleasure ta' waħdik. Min ħajibda? Min hu qalbi biżżejjed biex jibda? Le, għax qed naħsibha. Su trid tibda. Le, ibda inti. Le, titgħallek esperjenza fil-ħajja. Inti tweġibha wkoll taġi. Titnaqtaw. Telqet naqtaw. Taħsibha. Vera, ma tantx tiġik mara l-answer. Meta tkun waħedkom id-dar u ħadd qed jara. Tieħdu gost tagħmlu. Norqod. U xmur le. M'għandix guilty. M'għandix guilty. Dik hija necessity. Meta tkun xi ħadd li ħin kollu taħdem hekk vera tibda. Jien ġieli ftaħt bot biex ma nagħmlux reklamoj. Ġieli qatt fil-għaxija pereżempju nibda series unkomplija sakemm nejja, 10 episodes u kilt minn dik iċ-ċokkolu tal-maħluqa. Waħdek? Imma meta tkun xi ħadd li ħin kollu taħdem hekk vera tibda. Ġieli, ħanejda jien l-ewwel. Jien ġieli ftaħt bot biex ma nagħmlux reklamoj. Ġieli qatt fil-għaxija pereżempju nibda series unkomplija sakemm nejja, 10 episodes u kilt minn dik iċ-ċokkolu tal-maħluqa.
Alla ħadd ma jarak. Minna li ħat Tajba, tajba, tajba. Proset, bro. Guilty pleasure. imma. Guilty pleasure. Inta għattamil tasu. Metajtini, mux nek bli marfa. Guilty pleasure. Għadamx najda, għadamx najda, ġalija Imma għalek nikxfu l-karti, nikxfu l-karti. Tikbem xaħġa li ma nkunx itnajda, ma naċċettajin. Imma guilty pleasure. Guilty pleasure. Jien ħosni guilty li sanaw nofs li għamilt il-kart tal-ġim, immur, għadda per ritratti ta' parsi għat il-ġim, imma mur fej il-pool tal-ġim u norqot. Għamil satej. U dam kalija, ħosni guilty. Guys, well ċalta biex Well U done. norqot fej il-pool. Tajjeb, well done. Imma batot, għadda fil-film. Jena ħanajda tijaj. Mek najtijaj tajtijak. Najt, inti tajtijak u kol. Ma nafx, Għaddi ma nafx għalli. Tajjeb għadda kun għad id-dar. Jena għand mort Scotland. While back. U xtrajt drinking horn, daqsek. Bħal daw tal-Vikings. Ta' kun għad id-dar, nixel l-inċens, nizzel il-xemat, nitfa mużika ek partikolari, nimblija bil-birra di men. Nixel il-pipa u Isni Ragnar Lodbrok. Sa next time li tamela hu ritratt u tfaw fuq Instagram. Għandi pipa kbira, isa ta' Gandalf. That's my guilty pleasure. U ninsa d-dinja, u nitfa dak il-tikma mużika jek. L-inċens madwari. Ma mandiġ tkun guilty pleasure dik ta' Dik part 1. Ok, mela. Bada bil-parti guilty għawara Ok. Partu da xejda differenti. Eżat. Dika nofsqal, inti nofsqal. Tista taqlaħ. Is-sinti. Mela, jiena. Inti mux ħataħla. Jiena ħafna meta kun id-dar wahdi, neħx wahdi, ok? So, meta kun dar television, ħafna drabi, l-iktar ħaġa l-inħobb, ċikota miex, imma l-gams immu tal-jum. Gums. Cola bottles. Jelly babies, wine gums. Dawk tajbi. Ġuġu. Uma? Jena tal-ħalib. Dawk il-milk bottles. Dawk il-hop. Il-milk bottles. Il-milik li għed. Għandek totti kol il-gums. Għandek xie sponsor għalijem. Xiex. Sema għanċ impejjeb, li rari impejjeb, imma flasġija kultant, kol bżon lilom, sigaret, u ġili, naqa whisky zaħira. Whisky, bro. Yes. Imma Nice. Ma baz, kem tiħu għos, u tkun id-dar waħdek u tajt. ikollok Taħini. bżonna. Ikollok bżonna. Jien fil-għaxija kważi dejna, ħajħini dak. U le, jina, as naftiġiġ guilty pleasure, ma nispiċa li, eżempju, nejt ħan għamel xaħġa, eżempju, nipjana li ħan għamel xaħġa xie bicċa xoli, u nispiċa minn flok, nibda nara jew xie suf tal-qatates, jew passi, u nispiċa nadda. U murlem. Nejlek bis-serita. Mirko. U bat, nobot li jett naħli l-ħin, Smajta xie guilty pleasure. Għalfejn jett nintefan nadda. Inkun soddisfat għal-raħna dif. Tik il-guilty pleasure tija. Ma nafx, mux naħseb għalissa. Imma nispiċa. Mela dak ta' parsi jmur il-ġim, ta' jikol il-ġuġu. U l-oħra, dik għatiħu ċikkulata, dik il-guilty pleasure s-serjeta. U nispiċa namel il-bank, jitlaqattus, jerġa bil-passi, nerġa. Namel il-bank, jerġa jitlaqattus, l-istess ħagġa nulla on repeat. Għaxin kun nixtiq nejt jina qabel ma namel jina fħamur nirrelax, jek rrit nara kxina nadifa. U jekk kullħat ta' t-eskola, l-kelba tiġru għal ta' tiġru. Your guilty pleasure mur. Vera Mirko. U bat iġi Mirko, tijdux laqat ta' u le. Mela, għana l-esti. It takes all types, I guess. That's the beauty of life, and this is the program now. Imma jena jek irrit nħuħin biex nirrilassewek ħan uħoda. Just nħosni guilty li għat n-naddaf kultan diki. Darba nġiblek il-drinking horn intefa. Guys,
Thank you very Thank much. you, Thank you tal-onesta u tal-kuntaċ kopin maħna, ħadna vergos. Għanna xi rigali għalikom. Għandu għal-gift, Yes, iva, għal-gift. proset. Jek jorqsu hemmek kara. thank you. Daqxej gift Thank you. l-online intimate. Thank you. Vera Grazie ħafna. interessanti u. Tistaw Tistaw naraw. Karl, yes. Naraw x'għandek Thanks a lot, Ivan. guys. Ivan. Yes. Naraw U x'għandek. dana. All right, okay. Guys, vera ħad għostu Mela. għafkom. Ara xieġmil, ara xieġmil. Thank you very much, eh? Għanna soap sawnek ta' Talja, l-nsibu għom għant l-online intimate. Thank you very much, guys. Thanks a Thank you lot. lilkom, guys. I'm happy you like them. Su għanda xie intimate wipes. U suf, biex biex qasar il-krim koni. Krim biex qasar il-suf. Thank you. Daw ħannu zom, zgum, Mant- għanna Ah, minnhom reklam very tajjeb. cool. Għax issa, Mant- kif taqba tajda, ilu ftit mort ġodar ġdida issa, u Aha, ftit ilu tajjeb, mort nimla il-banju, għax nħu fil-shower. xie. U għamlejt il-banju, u suppost kelli wieħed powder xi darba lajt u ċistin ilu. Għamiltu bir-rawa, suppost u laqastela dar-rawa. Għax kien ilu Wara li dom, wara li dom ċissija nimla l-ilma nfajt fil-banju, u sibt ruħi bla ilma, bil-patata, nislit li tab. Trajt bla ilma. Issa nuża daw, namelli. Jabla, ma billi bil-nar. Għanna xie gift soħrajn, Carlos? Għanna xie soħrajn. Mela. Yes. Mantil customization. Mantil customization. Ija baby, Għaddi, please. għaddi. Kull ma tan mistek tinħaseb. Iwa, ħidin ċaġa zaħi. Iwa, ħatiftilna wetsu. Wow. How nice, thank you. U għandek il-bottle opener u koll. Lahu għamil. U din tifkira għanek xfukat. Eżatt. Proset ħafna. Grazie All right, guys. Thank I'm you glad so you much. came here. It was beautiful. Thank you very much. Aħna narawkom, meta narawkom, insomma, xħan ispiċa blajt. Dik biex taqbat miegħek tamma. Dik biex taqbat miegħek. Kolla mħabba. Imma bat tippenik. Xejn, daqsek. Għara, daqsek. Telat fuq biex niproteġija, daqsek. Hija dikka fuq serja Ejja, fena krib tal-fenek, ħada ma d-deċideċini eżattament. Le, ma d-deċideċi. It's okay. Thank you guys, ciao. Ciao guys, thank you ħafna. Thank you. Bravi. Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, Fior di Vita, Kassar Air Condition Systems, Sphinx, Good Earth, Cesca Boutique Hotel, OK Home, Sunlab, OnlineIntimates.com, Bimania Party and Fancy Dress Supplies, Customize Nation,